Fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil reġa' tkellem kontra investimenti tas-settur privat, dawk tal-Università Amerikana f'Malta u l-impjant tal-gaż f'Dellimara. Sostna li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jiġġieled bil-qawwa kollha il-proġett tal-Università Amerikana f'Malta. Dan mhux kapitlu magħluq għall-Oppożizzjoni, ser nibqgħu nagħmlu l-argumenti tagħna kemm barra il-Parlament imma anki fil-Parlament għax issa nistennew illi l-Gvern jiġi għall-Parlament biex jgħaddi vot fuq dak li jagħmel u m'hemmx dubju illi aħna ser noġġezzjonaw bil-qawwa kollha illi nistgħu. Jiem wara li kien hemm reazzjoni pożittiva wara oħra għal pjan kif imħabbar mill-ġdid, Busuttil għamilha ċara li l-Partit Nazzjonalista mhux lest iċabċab lill-Gvern. Imma aħna mhux se nagħmlu hekk, mhux se nċabċbulu, mhux se ngħidulu proset. Fl-istess ħin iddefenda d-deċiżjoni li għal ħames darba l-Partit Nazzjonalista jipprova jqajjem dubji dwar l-impjant tal-gass mal-Kummissjoni Ewropea. Nagħmilha ċara li l-interess nazzjonali ser niddefenduh kemm hawn Malta kif ukoll fl-istituzzjonijiet Ewropej inkluż fil-Parlament Ewropew kif qed jagħmlu tant tajjeb l-Ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Intant il-Gvern innota kif biex ikun negattiv dwar l-Università Amerikana mill-argument ambjentali, issa l-kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid li l-art se tiġi moddija lil investituri barranin bi prezz li hu mhux qed jaqbel miegħu. B'referenza għal dak li ġara fl-modi bi Smart City, il-Gvern fisser kif b'dan il-każ qed jimxi b'mod ferm aħjar fil-mod ta' kif isiru negozjati. Fuq kollox żied li l-Gvern huwa konvint li l-familji u n-negozji jemmnu li l-kompromess li nstab huwa soluzzjoni ġusta. Intant il-Partit Laburista innota kif Simon Busuttil jibqa' dej bl-istess kantalina negattiva billi juża wkoll il-kelma korruzzjoni. Il-Partit Laburista għalli huwa gburi li dan il-Gvern ma jħares lejn wiċħat u qed jikxef ċriki ta' allegati abbużi li ilhom għaddejjin is-snin minn żmien il-Gvern li kien jagħmel parti minnu Simon Busuttil.